Għadha konklusiva l-awtopsja tal-katavru tal-mara li nstabet il-ħadd mingħajr ħwejjeġ wiċċa l-isfel fadir ilma fuq il-kapuċċini limiti tar-Raba' ta' Għawdex. Il-Pulizija saħqet li għadha ma kienitx stabbilita l-kawża tal-mewt minħabba l-istat avvanzat tad-dekompożizzjoni tal-ġisem. Iżda żiedet li nstabu daqqiet fuq ras il-katavru, tbenġil fuq sidra u kustilja miksura. Madankollu dawn il-ġrieħi ma kinux fatali u għalhekk setgħu ma kinux il-kawża prinċipali tal-mewt. Għadu mhux magħruf kemm kienet ilha mejta l-mara. Bħala parti mill-investigazzjonijiet qed issir test tad-DNA tal-katavru. Il-Pulizija tissuspetta li l-mara hija Daniża ta' 72 sena li kienet Għawdex qalbtala li kienet irrappurtata nieqsa fl-24 ta' Ġunju f'Malsarforn. Għaldaqstant il-familjari ta' Daniża baqgħu Malta biex jassistu lill-Pulizija u lid-Dipartiment tal-Investigazzjoni Kriminali fl-investigazzjoni tagħhom. Għadu mhux magħruf lanqas kif il-mara jekk jirriżulta li hija l-istess persuna rrappurtata nieqsa spiċċat irrabat minn Malsarforn. Dan filwaqt li għadhom ma nstabux il-ħwejjeġ u l-affarijiet li kellha fuqha. Għaldaqstant il-mewta qed tkun trattata bħala waħda suspettuża. Il-Pulizija qed tappella biex dawk li għandhom informazzjoni anke jekk jixtiequ jibqgħu anonimi jgħadduha lill-Pulizija.